Żewġ persuni qed isofru minn feriti wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku fit-triq Limdina Rabat għal ħabta ta' 11:30 tas-Sibt filgħodu. Mill-ewwel investigazzjonijiet jidher li s-sewwieq raġel ta' 25 sena mill-Mosta għal xi raġuni tilef il-kontroll tal-vettura tiegħu tat-T Volkswagen Bora ħabat maċint bil-karozza tispiċċa tinqaleb. Miegħu kien hemm żewġ nisa residenti l-Mosta, waħda ta' 18-il sena u oħra ta' 51 sena. Fuq il-post issejħu membri tal-Korp tal-Pulizija kif ukoll tal-Protezzjoni Ċivili li assistew lir-raġel u ż-żewġ passiġġieri sabiex jinħarġu mill-vettura. Dan filwaqt li tim mediku assista lil vittmi b'ambulanza tieħu lil passiġġiera l-isptar Mater Dei għal iktar kura. Iktar tard il-mara ta' 51 sena ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi ħfief filwaqt li tfajla ta' 18-il sena qed issofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.